There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Ħafna żgħażagħ li jisnifjaw il-fuel tal-lighters jaħsbu biss fl-effett li tipproduċi din is-sustanza meta jħossuhom ħaj. Imma l-effetti ta' minn jisnifja l-fuel tal-lighters veru x'inhuma? Tkellimna ma' Dr. George Gregg, tabib is-setqa li kien anke jaħdem id-Detox Center. Mela jekk imorru aħsara immedjata li jista' jiġri huwa li waqt li xi ħadd qed jiġbed qed jieħu dawn l-inhalants dan il-gass jista' jkollu tħarbit fl-elettriku tal-qalb, dik li aħna fil-terminu mediku ngħidula arritmija, ġifieri tista' tieqa' fil-qalb f'daqqa waħda u jaqa' jmut. Li jista' jiġri wkoll jekk ikunu qed jittieħdu mill-ħalq jew mill-nifsejn, jekk xi ħadd jagħmel dal-ispray fuq idejh ikun kiesaħ ħafna. U li jiġri dik il-kesħa f'daqqa waħda, il-ġisem jirreaġixxi billi jingħalaq il-pajp tan-nifs. U jista' dak il-ħin ovvjament ma jkunx jista' jieħu nifs u jaqa' jmut. Jista' jiġri wkoll li jibda jirremetti u jitlef jintilef minn sensih u jibla r-remettar tiegħu. Dawk huma l-iktar affarijiet akuti li jista' jiġru. Mbagħad għandna l-effetti kroniċi kif attint tajjeb li jista' jiffettwa l-moħħ, ċerti partijiet tal-moħħ per każu ma jkunx jista' jimxi sew, jibda jaħbad mal-ħajt, dejjem jaqa' u jista' jkun hemm anke ħsara fin-nervituri. Jkun hekk paraliżi per każu ċerti partijiet tal-ġisem. Dr. George Gregg jitfadaw fuq il-fatt li ż-żgħażagħ mhux kollha jieħdu dan il-gass għal ftit ħin ta' pjaċir biss, iżda anke bħala mezz biex jaħarbu minn problemi oħra. Għandek dawk iż-żgħażagħ li huma l-maġġoranza kbira x ikunu mal-ħbieb iridu bażż biex ngħidlek jesperimentaw. U dik tista' tkun ta' darba darbtejn. Imma mbagħad l-iktar inkwitanti għandek grupp ta' żgħażagħ li dawn għandhom problemi eżistenzjali jew problemi fil-familja. Jew problemi ta' bullying, li jkollhom problemi psikoloġiċi u anke psikjatriċi oħrajn, li dawn barra li jużaw l-sustanzi biex ikollha bass, jużaw bħala mediċina. Ma jitkellmux mal-counselors jew m'għandhomx ma' min jitkellmu d-dar, għandna dawn iċ-ċirkostanzi jiġifieri wkoll, m'hemmx min jismagħhom, u jirru korroll daw il-sustanzi biex ineħħu daw id-dwejja aħna ngħidula self-treatment. U hemmhekk din hija sezzjoni ta' żgħażagħ li huma vulnerabbli ħafna u hemmhekk tista' tkun perikoluża. Kien wara mewta fatali f'pajjiżna fl-aħħar jiem li tqajmet kuxjenza dwar il-problema ta' teħid tal-gass tal-lighters. Bit-tabib George Gregg jgħid li fil-karriera medika tiegħu iltaqa' ma' ftit każijiet. Din hija biex ngħidlek problema naqra moħbija, fis-sens li jiena fil-karriera medika tiegħi dawn l-aħħar forsi 4 snin rajt xi każ jew l-iktar tnejn. Jista' jagħtik każ li din hija xi ħaġa li l-adolexxenti ħafna drabi jgħaddu minnha. Għal meta ħna konna żgħar imorru nagħdu sigaretti jew fliexkun birra, llum jaqgħu għal dawn l-affarijiet, forsi joħduha darba darbtejn ma jkunx hemm konsegwenzi u joħorġu minnha. Dr. George Gregg jgħid li l-aktar żgħażagħ mill-quta huma dawk ta' bejn il-11 u 18-il sena. Stħarriġ li sar fl-2011 the European School Survey Project on Alcohol and Other Drugs l-ESPAD juri li 14% tal-istudenti tal-Form 5 jisnifjaw il-gass jew inkella xi ħaġa simili għall-gass tal-lighters. Dr. George Gregg jgħid li din iċ-ċifra hija għolja. Komparat mar-rata Ewropea mal-medja Ewropea, il-medja Ewropea hija ta' 9%. Ġifieri jidher li Malta 14% bir-riċerka ta' sal-ora hija ftit għolja. Li għamlu użu jew li għamlu xi darba użu minn dawn is-sustanzi. Iżda l-użu ta' din is-sustanza hija legali jew le? Jispjegana l-avukat li jaħdem fil-kamp kriminali Stefano Filletti. Il-lighters u il-fuel accelerator li kien fil-lighters mhijiex kimika li hija imniżla fl-elenku ta' din il-lista, mhijiex meqjusa allura droga. Iva huwa fatt li sija dan l-accelerator, dan il-fuel, sija oġġetti oħrajn, bħal smajna per eżempju sniffing tal-glu per eżempju, jew tat-tinner per eżempju, li jistgħu jipproġu dak l-effett, mhumiex però meqjusin bħala droga minkejja li huma tossiċi, u quindi le iż-żamma u l-possess ta' dawn is-sustanzi mhumiex illegali. Stefano Filletti jgħid li għandna liġi partikolari li titratta drogi. U li fija hemm lista sħiħa ta' elementi kimiċi jew sustanzi li jiffurmaw id-droga kif nafuha aħna
bħal kokaina u ħaxixa li huma meqjusin bħala legali. Il-mewta ta' tfajla ta' 14 sena mill-Mosta Shanice Muscat għajmet diskussjoni sħiħa fil-pajjiż dwar il-fatturi li qed iwasslu biex iż-żgħażagħ jabbużaw minn sustanzi simili. Il-lecturer fid-Department tal Youth and Community Studies Andrew Zoppardi huwa tal-fema li affarijiet bħal dawn jiġru meta żgħażagħ ma jsibux jagħmlu. Għalkemm għandek ħafna żgħażagħ li huma impenjati soċjalment fl-NGOs, fil-volontarjat, fl-qdiet soċjali, pruwa fatt li għandna grupp ta' żgħażagħ illi dawna mhux qed isibu x'jagħmlu u dawna fil-fatt qed jispiċċaw qatta ħafna ħin ma xulxin ma jafursi jaqbdu jagħmlu u din hija għalija preokkupanti għaliex dawn iż-żgħażagħ meta qegħdin hemmhekk għandhom ħafna enerġija u rridu jaraw biex ngħid jekk ser jivvintaw. Naħseb hawnhekk għandna rwol importanti x'ikollu l-istat. Mhux illi jagħmel il-divertiment, mhux illi joħseb illi qod neċessarjament qod jorganizza l-avvenimenti, ma jrid joħloq l-infrastruttura fejn iż-żgħażagħ jridu jmorru.